Wara li Roger Aġus insista li NDLU li preżentament jokkupa l-kariga ta' segretarju parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru huwa kompliċi fl-iskandlu tal-benefiċċji soċjali, il-Gvern ħareġ jattakka lil dan il-whistleblower u saħansitra ingħad li Aġus qiegħed jivvinta. Dan ġie ddikjarat fi stqarrija pubblikata mill-Gvern is-Sibt wara nofsinhar wara li Roger Aġus l-eks xufier ta' Ellul u wieħed mill-akkużati bis-sem tiegħu f'dan ir-racket li jmur lura għal Novembru tal-2023 ta' dikjarazzjoni dettaljata lill-Pulizija u implika b'mod dirett nies minn Kastilja u persuni fil-Gabinett Laburista kompliċi f'dan il-frodi minn fondi pubbliċi. Fl-istqarrija ġie nnotat li l-Gvern ma wieġeb xejn dwar NDLU iżda attakka lil Roger Aġus b'mod personali u akkużah li qed jikdeb. Fid-dikjarazzjoni tiegħu lill-Pulizija Roger Aġus iddikjara li kellu l-barka tal-imsemmi segretarju parlamentari biex ma jmurx għax-xogħol f'Kastilja, iżda jiffirma u jitlaq u joqgħod idurlu id-distrett. L-istess Aġus saħaq mal-Ispettur Xon Farrugia illi kien qal lill-imsemmi segretarju parlamentari li ma setax ikun ix-xufier tiegħu għax ibati mill-kundizzjoni tal-epilepsija u għaldaqstant kien ipprojbit milli jsuq. Tant li saħansitra suppost kien irritorna liċenzja tas-sewqan. Madankollu allegatament NDLU li żammu miegħu xorta waħda. Intant minkejja li saru diversi appelli minn Roger Aġus u l-avukat tiegħu Jason Azzopardi fost oħrajn, Aġus għadu ma natax l-istatus ta' whistleblower sabiex jikxef minn kien il-moħħ wara dan l-iskandlu li jinvolvi frodi minn flus il-poplu Malti u Awċi.